Minkejja li qed għandha biss 15-il sena, Kylie Camilleri minn Burmarrat qiegħda tikseb suċċessi fil-qasam tal-motorsport. Huwa News, Kylie spjegat li twildet familja ta' dilettanti tal-isport ta' erba' roti u li tħajret tirkeb f'go-kart minħabba kuġinuha. Il-motorsport wilidna fih bħala familja dejjem konna dilettanti tiegħu. Meta kellu 4 snin u kuġin iż-żgħar beda jitrejnja u tħajjart minnu. Dak kien sentejn ilu, u Kylie qaltilna li minn dak iż-żmien kisbet diversi suċċessi. Fost l-oħrajn ħadet sem fil-kampjonat CIK FIA Karting Academy, fejn kienet l-unika Maltija fost 51 sewwieq minn madwar id-dinja, fil-waqt li fl-aħħar jiem rebħet kampjonat fi Sqallija. Kont l-unika waħda li qatt mort tifla, konna 51 drivers minn madwar id-dinja kollha u 3 bis-nisa. Ovvjament insuq ġewwa Sqallija u dis-sena ħdimt u rnexxieli nasal biex nirbaħ il-kampjonat hemmhekk. Għal Kylie li rebħet li t-tiġrijiet matul il-kampjonat li għadha kemm rebħet, l-emozzjoni li tħoss x'in tkun qed issuq hija waħda indeskrivibbli. Hija xi ħaġa li assissa tiddiskrivija bil-kliem. Tinsa kollox tkun inti u l-kart biss. Wara diversi suċċessi, Kylie qed ħares lejn il-pass li jmiss. Jiena dejjem nixtieq inkompli ġewwa l-karting u nagħmel iktar suċċessi anke f'kategoriji oħra. Kylie qalet ukoll li għandha ambizzjonijiet ċarissimi. Trid li tkun l-ewwel sewwieqa Maltija f'kampjonat dinji tal-ogħla livell tal-motorsport. Dejjem inħarsu iktar quddiem il-karting bħal xi Formula 1, 2, 3, E4 u hekk. Għal dawk li jaspiraw li jħarsu lejn il-go-karts u l-motorsport bħala xi ħaġa li jridu jagħmlu, Kylie għandha messaġġ wieħed. Jaqtaw qalbhom qatt, ovvjament xi ħadd dejjem iridu nibdew minn x'imkien u ħalliha mill-ewwel ma jibdewx nirbħu navvanzaw mal-oħrajn, imma fl-aħħar mill-aħħar jekk inkunu determinati u nixtiequ nagħmlu suċċess, ħanaslu jekk naħdmu għalih. Matul l-esperjenza tagħha fil-go-karts, Kylie diġà kellha ċans li tiltaqa' ma' żewġ sewwieqa famużi tal-Ferrari, l-eks sewwieq Felipe Massa u s-sewwieq preżenti Charles Leclerc. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.